Il-Qorti tal-Appell irrevokat sentenza ngħatat f'Diċembru li għadda li fiha oriġinarjament Jonathan Healey kien instab ħati li tajjer u qatel lil Andre De Battista quddiem bintu fit-tela tal-Għadira. Flott tas-sentenza tagħha fl-istadju tal-Appell l-imħallef Consuelo Sherry Herrera sostniet li l-akkużat ma kienx qed isuq b'mod eċċessiv u l-vittma qabad u qasam f'daqqa minkejja li iktar il fuq kien hemm zebra crossing. Esperti tal-qorti qalu li Healey kienet isuq b'veloċità ta' bejn 57 u 65 km fis-siegħa, veloċità adattata tal-kundizzjoni u l-għamla ta' triq. L-imħallef innutat li kien hemm xi siġar il-barra mill-linja l-bajda ta' triq li tagħti għal marfa. Intqal li l-akkużat ipprova jevita lill-vittma billi dawwar l-isteering u li kieku m'għamilx hekk anke kien jorqod lil bint il-vittma li dakinhar tal-inċident kellha 11-il sena. Għal każ ta' 5 snin ilu, il-qorti ħelset lil Jonathan Healey minn kull akkuża. Raġel ta' 44 sena żamm arrestat waqt tressa l-qorti akkużat li saraq van. Il-każ ġara 2 f'Marsa Xlokk fejn raġel kien akkużat ukoll li fuqu kellu sustanza aktar xeroina. Ir-raġel ċaħad l-akkużi.